Fil-katakezi tal-lum xtaqt li nirriflettu ftit dwar il-korrezzjoni fraterna skont it-twissija numru 22 kif tinsab fil-kitbiet ta' San Franġisk ta' Assisi. L-ewwel ħaġa tajjeb li npoġġi daqsxejn din il-twissija li Franġiskwijati fil-kuntest tal-ħajja fraterna. San Franġisk ħanidu hekk is-sejħa lil muli għamillu kif jgħidilna huwa stess fir-regola tiegħu l-ewwel vers hija li ngħixu l-Evanġelju mqaddes, li nimxu fuq il-passi tagħna tal-Mulej Sidna Ġesu Kristu. Il-ħajja Evanġelika Franġisku skopra li ma jistax jgħixha waħdu, imma ġala darba aħna u li ta' missier wieħed din il-ħajja rridu ngħixuha flimkien ma' ħaddieħor. Anke l-Knisja fil-bidu tagħha eżistija l-Knisja hija komunità l-ewwel insara kienu jgħixu maqudin ħaġa waħda flimkien. F'din l-esperjenza tiegħu ta' ħajja ta' flimkien biex ngħixu l-Vanġelu flimkien, San Franġisk li hija l-qalba tal-ispiritwalità Franġiskana eżisti l-ħajja fraterna, Franġisku ċertament iltaqa' ma' mumenti fejn kien hemm bżonn li xi ħadd jikkoreġi l xi ħadd ieħor fil-komunità li xi jkun naqas u xi ħadd li rid jilqa' il-korrezzjoni. U allura meta kien jiltaqa' mal-aħwa Franġisku kien jitkellem anka fuq dan il-bżonn illi fil-ħajja ta' bejnietna, fil-ħajja fraterna, fis-spirtu tal-Evanġelju, aħna hemm bżonn ukoll illi nikkoreġu xi ftit lil xulxin. San Franġisk interessanti jeżisti ħanaraw illi se juża dwar il-korrezzjoni fraterna se jgħidilna 3 sentenzi, it-tlieta li huma sbieħ immens u minn qalbi nixtieqkom hekk li jibqgħu f'qalbkom. U anke jkollkom ċans f'xi mod terġu tisimgħu din il-katakezi ħalli tinżel aktar fil-qalb tagħkom. L-ewwel ħaġa San Franġisk kull vers sejjer jibda billi jgħid il-kelma ħini kif se naraw. U l-kelma ħini eżistijej importanti li nifhmuha fis-sens bibliku, fis-sens tal-Iskrittura. Hija beatitudni li Franġisku hawnhekk sejjer ikellimna minnha mela qed ikellimna minn xi ħaġa li sabiħa, mhix xi ħaġa ta' dwejja, mhix xi ħaġa ta' niket. Isimgħu daqsxejn ħansejħilhom hekk jiena il-beatitudnijiet tal-korrezzjoni fraterna. Ħanaqrawhom u mbagħad nikkummentawhom ftit. Ħin il-qaddej li jieħu bis-sabar il-korrezzjoni, l-akkuża u ċ-ċanfir minn xi ħadd ieħor bħalli kieku qed jagħmilhom lilu nnifsu. Ħin il-qaddej li wara li jkun imċanfar jibqa' dħuli, joqgħod għal kollox bir-rispett, jammetti bl-umiltà u jfittex li jpatti minn rajħ. Ħin il-qaddej li ma jġib skużi malajr u jġarrab l-umiltà u l-mistħija iċ-ċanfira li ssirlu minħabba xi dnub li ma jkunx jagħmel. Mela dawn it-tlet jien qed insejħilhom beatitudnijiet tal-korrezzjoni fraterna, hekk naraw li Franġisku kif qed jibda bil-kelma ħini. Issa fil-kelma ħini eżistijej aħna nsibu l-eku ta' Ġesu illi fil-Evanġelu skont San Mattew fid-diskors tal-muntanji hemm dak ngħidulu diskors tal-beatitudnijiet fejn il-muli għal 8 darbiet jgħidilna ħinja għal xi raġuni partikolari. Insibu li anka daw il-beatitudnijiet b'xi mod ripetuti fl-Evanġelu skont San Luqa, u San Luqa però iżid beatitudni oħra wkoll. Ħinja dik li emnet, mhijiex fid-diskors ta' Kristu ma tgħidha Eliżabetta dwar il-Madonna, ħinja dik li emnet kull ma bagħad tgħidilha l-mulej. Fl-Evanġelu ta' San Ġwan mbagħad insibu beatitudni oħra ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Li tkun ħini fil-kelma tagħha ġifieri għandha diversi tifsiriet waħda minnhom li inti bniedem mimli bl-Ispirtu. Bl-Ispirtu ta' Alla, bniedem mimli bl-Ispirtu Santu. U għaldaqstant eżisti mela, Franġisku mhux qed jitkellem mill-bniedem li huwa mimli bih nnifsu, imma l-bniedem li huwa mimli bl-Ispirtu. U għaldaqstant dan id-diskors il-Franġisku sejjer jagħtina ma jagħmel l-ebda sens. Ma jagħmel l-ebda sens għal dawk li huma mimlija bihom infushom. Dawk li huma mimlija bihom infushom dan li ma jagħmel l-ebda sens mhux loġiku għalihom il-Vanġelu jwaqqad dinjeta tal-bniedem, il-Vanġelu taċ-ċajt, imma l-bniedem ta' Alla. Għal-bniedem li qed ifittex li jkun mimli bl-Ispirtu Santu fil-ħajja tiegħu. Allura dak li qed ifittex li jkollu relazzjoni vera mal-mulej.
dak li qed ifittex li jikber fil-verità fit-triq tal-qudusija, dak li jrid jgħix il-milja tal-ħajja nisranija tiegħu maqut ma' Ġesu Marija. Allura dan il-kliem jagħmel sens. Qed ngħidan għaliex Franġisk t'Assisi ħanidu hekk kull ma ħajtu hija kollha kemm kummentarju għall-Vanġelu. Però mhuwiex kummentarju eżegetiku kif jagħmlu l-istudjusi fi żminijietna llum, huwa l-kummentarju li ħireġ mill-Ispirtu ta' Alla ġewwa fih. Huwa l-kummentarju tal-Iskrittura li ħireġ bejn il-kelma miktuba u l-esperjenza ta' din l-istess kelma f'ċirkustanzi konkreti mejxa bil-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla. U allura Franġisku jista' jgħidilna dan il-kliem eżistijej propju għaliex hu l-bniedem tal-Ispirtu. Mhux il-bniedem illi mimli b'Alla. Mhux il-bniedem li mimli bih nifsu, ma huwa l-bniedem li huwa mimli b'Alla fil-ħajja tiegħu. U għaldaqstant dan id-diskors li ħanejt hija din l-atteġġament profondi, hija din id-disponibilità l-ewwel li rid ikollna sabiex aħna nkunu nistgħu nilqu dan il-kliem ta' San Franġisk li jekk narfu ngħixuh eżistijej, nkunu tas-sewħienja nis mimlija b'Alla mhux bina nfusna, allura nistgħu nkunu nistassu fil-Knisja li qed nagħmlu l-ġid l-istess Knisja u nisbarra mill-Knisja. It-tieni punt eżistijej mal-kelma ħini, kull twiddiba li għati Franġisku jżid il-kelma għaddej, ħin il-għaddej għal 3 darbiet. Mela, l-ewwel waħda hija jekk aħna bnedmin li aħna mimlijin bl-Ispirtu, jekk aħna bnedmin aħniex mimlijin bina nfusna. It-tieni waħda hija l-attitudni tagħna, l-attitudni ta' għaddejja ċejjin kif qed nifhem lili nnifsi. Franġisku qed jgħinna biex nifhmu lil nfusna bħala għaddejja ta' Alla. Mela huwa lil għaddej li di twissija hija mogħtija. Dak li jaraf li huwa għaddej vera tal-mulej Ġesu. Dak li fl-Ispirtu ta' Marija jista' jgħid hawn l-għaddej tal-mulej ħajsir minnu skont kemtek. Kif Marija qalet l-Anġlu Gabriel. Li inti tkun għaddej ta' Alla minn skjaf ta' Alla, imma jfisser li inti f'relazzjoni ta' dipendenza mal-mulej, li inti f'relazzjoni ta' missjoni li l-mulej qiegħed jibgħatek għalhekk inti ssir għaddej tiegħu. Li inti l-bniedem vera ta' Alla għaliex qed tagħmilha miegħu mela inti ħini mimli bl-Ispirtu, ma inti wkoll għandek missjoni. Huwa f'dawn iż-żewġ aspetti eżistijej, allura rridu nifhmu wkoll il-bqija ta' dawn it-twissijiet. Ħin il-għaddej. Franġisk mhux qed jitkellem mela għall-bniedem li jrid jibni imperu, għall-bniedem li jsir popolari, għall-bniedem li trid ikun magħruf, għall-bniedem li fejna fin fil-Knisja jrid jilħaq, għall-bniedem li fil-Knisja jaħseb li hu xi ħaġa, għall-bniedem li fil-Knisja jokrob wara l-poter, għall-bniedem li fil-Knisja jaħseb li huwa fuq ħadd ieħor, mhux qed jitkellem għal daw it-tip ta' nies Franġisku. Imma tindirizza lil dawk in-nies li jridu jkunu mimlija bl-Ispirtu Santu, li jridu jkunu ħinja, u l-dawk in-nies, dawk l-insara, dawk l-aħwa, li jridu jkunu tassew għaddejja tal-mulej. Huwa lil dawn. Jekk int m'għandekx daw iż-żewġ attitudnijiet bażiċi li tkun mimli bl-Ispirtu, li tkun għaddej, allura dan li ħanejdu ma jagħmel l-ebda sens fil-ħajja tiegħek. Ifisser li għandek bżonn tkompli tikkonverti għażisija, għażis waħdi. Ħin il-għaddej l-ewwel parti tgħidilna li jieħu bis-sabar il-korrezzjoni, l-akkuża u ċ-ċanfir minn xi ħadd ieħor bħalli kieku qed jagħmelhom lilu nnifsu. Mela, li jieħu bis-sabar il-korrezzjoni. L-ewwel ħaġa, aħna hemm bżonn eżisti bħala nsara nitalmu nikkoreġu lil xulxin. Li inti tara l-ħuk qiegħed jiżbalja u żomm għajnejk magħluqa. Jew tagħżel li ma tarax. Jew jekk tara tagħżel li telaq ħalqek minħabba rispett uman, minħabba biża', eċċetera, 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 allura trid toqgħod attent għaliex l-imħabba tiegħek fir-realtà fejn sejra twassal. Il-Vanġelu ta' San Mattew li fih insibu anke diskors dwar il-komunità nisranija, diskors partikolari li jagħtina Ġesu, hemmhekk ukoll Ġesu jitkellem mill-bżonn tal-korrezzjoni fraterna. Jidna jekk huk naqas widbu, jekk ma jismax minnek u tnejn oħra bħala xhieda, jekk leħudu qudiem il-komunità sieħa mbagħad. Ġifieri, Ġesu stess wassalna lix, però l-ewwel ħaġa għaliex aħna għandna nċanfru lil xulxin. Għaliex għandna nikkoreġu lil xulxin.
Għanna nikorreġu s-istijaj frott tal-imħabba, tal-għaqda, tal-fraternità, tal-biberija ta' bejnietna xaħna l-kol aħwa. U niftħu għajnejn xurxin għax forsi hija bħalissa fil-komunità nisranija mhux qed jara, qed jiġi ingannat mit-xitan, qed jiġi ingannat minnu nnifsu stess. Allura jina bħafna umiltà, mhux ix naħseb li bil-fors għandi raġun, imma wara li nkun tlabt quddiem Alla u bħafna ħlewwa u prudenza, jina niftaħlu għajnejh. Però din ħafna drabi kemm nonqsu minna sistija aħna llum il-ġurnata anka fil-Knisja. Meta aħna l-ħutna nsara ma niftħulux għajnejhom. Nistgħu nkunu aħna saċerdoti li qed nonqsu billi fil-pritki tagħna pereżempju aħna ngħidu biss kliem sabiħ, kliem li jdoqqal widnejn, ngħidu biss dak li n-nies iridu jisimgħu, imma ma nkunux lesti li nċanfru, akkost li nħallsu prezz. Akkost illi jippruvaw jelqulna ħal